It-tnejn se jitlaqqa l-eżekuttiv tal-Partit Laburista biex imbagħad nhar il-ġimgħa ssir konferenza ġenerali straordinarja fuq xi tibdil għal kariga ta' deputat mexxej. Dan intqal mill-Prim Ministru l-mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat waqt attività politika f'Ħallija. Din il-bidla se sseħħ wara l-Prim Ministru nnomina lil Tony Abela bħala rappreżentant Malti għall Qorti Ewropea tal-Awdituri. Il-Prim Ministru saħaq li hemm bżonn li jinbidlu klawżoli fl-istatut sabiex il-kriterji għal deputat mexxej fih dan il-partit ikunu differenti. Joseph Muscat tenna li din il-kariga ser tkun immodernizzata. Anku qed nipproponi li titneħħa hija l-impediment illi min jkun deputat mexxej għall affarijiet tal-partit ma jistax jikkontesta l-elezzjoni ġenerali jew ma jistax jkun membru fil-grupp parlamentari. Jien nemmen illi dik hija idea li servitna tajjeb għal matul is-snin ta' bażi ta' konsolidament, immissa mill-ġdid iridu neħħu l-idea ta' jissu Partit Laburista jaħdem għal rasu, grupp parlamentari taħdem għal rasu, imma jrid ikollna mill-ġdid konverġenza. Joseph Muscat stqar li huwa jrid li tinħoloq sistema oħra ġdida ta' organizzazzjoni fih dan il-Partit Laburista u bekk wasal iż-żmien li l-Partit Laburista jaġġorna mal-ħidma tal-Gvern. Jien issa ngħid m'għandniex nistrieħu li aħna l-aqwa f'pajjiżna, irridu nerġgħu ntejbu aktar. U rridu nerġgħu nbidlu l-istrutturi tagħna, irridu nerġgħu nimmodernizzaw l-istrutturi tagħna, rridu nużaw ir-riżorsi kollha. Il-Prim Ministru tenna li l-persuna li timla l-post tal-Avukat Tony Abela tkun persuna li torganizza u timmodernizza l-partit u l-istess ħidma fih dan il-partit tkun amalgamata mal-viżjoni tal-Gvern. Fil-waqt li ringrazzja l-Tony Abela x-xogħol denju u utli li jagħmel il-partit, fakkar kif għal darb'oħra d-deċiżjoni fuq min ser ikun is-suċċessur ser terġa' tkun fidejn id-delegati tal-partit.